Fil-binja fejn kienet tingħata il-forka fil-faċilità korrettiva ta' Kordin inqatlu 14-il persuna kollha irġiel. L-ewwel eżekuzzjoni kienet dik ta' Giuseppe Vella fl-1893 waqt li l-aħħar eżekuzzjoni kienet tal-aħwa Carmno u Giuseppe Zammit fl-1943. Waħda mill-aktar eżekuzzjonijiet li tibqa' msemmija hija dik ta' Carmelo Borg Pisani li kien akkużat bi spjunaġġ kontra l-Gvern Ingliż. Kellhom jgħaddu kważi 28 sena biex fl-1971 il-pena tal-mewt tneħħiet mill-liġi Maltija. 50 sena wara, l-uffiċjali tal-Faċilità Korrettiva ta' Kordin flimkien mal-priġunieri irrestawraw din il-binja storika fil-ħabs. Ir-restawr sar mill-uffiċjali korrettivi flimkien ma' residenti li għandna hawnhekk. U apparti minn riabilitazzjoni għaliex meta inti tkun qiegħed tgħallem il-residenti kif għandhom jagħmlu ċertu restawri, ċertu teknika li tintuża dik hija wkoll parti minn riabilitazzjoni. U allura li ridna nagħmlu huwa li nagħtu ċans il-pubbliku jara l-forka. Tkellimna wkoll mal-Ispettur Korrettiv Ronald Buġejja li rriċerka u kiteb ktieb dwar il-forka f'pajjiżna u spjega l-aħħar momenti tal-akkużati u x'kien jinkludi x-xogħol tal-bojja. Pratikament dan li kien jagħmel kien joħorġu fuq il-patibolu, jorbotlu saqajh, jagħtilu wiċċu, idaħħallu il-ħabel u iniżżel il-lever biex jinfetaħ il-bokka port. L-akkużat kien jitħalla marbut għal 3 sigħat u kif jgħaddi il-ħin kien jiġi iċċekkjat minn tabib. Il-bojja kellu ir-rwol illi jaħsel, ikeffen u jdeffen il-kundannat. U dan kien isir kollu fil-kamra tal-forka tagħna. Permezz tal-bojja kien iniżżel il-kundannat fuq il-katallett illi huwa bħal qisu tabut imma mekxuf, jinġar sal-bieb tal-forka u barra jkun hemm il-karrettun bil-bima lest biex iġġorru sa ċimiterju tal-ħabs. Il-binja tal-forka se tkun miftuħa għal pubbliku bejn l-10 u 13 ta' frar li ġej.